Issa li l-elezzjoni għal Parlament Ewropew f'pajjiżna għaddiet u l-votant Malti eleġġa lis sitt rappreżentanti tiegħu jiġifieri lil Roberta Mezzola, David Casa u Therese Comodini Kakija għal Partit Nazzjonalista u Alfred Sant, Mirjam Dallu, Marlene Mizzi għal Partit Laburista għal-jom bdew 5 snin ta' ħidma determinanti għal pajjiżna. Għal dan il-kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, Peter Aġus, f'intervista ma' dan l-istazzjon li fiha spjega kif il-ħidma tal-MPs Maltin tolqod direttament lill-poplu Malti. Fil-5 snin li ġejjin daw is-6 membri tal-Parlament Ewropew se jkollhom rwol fundamentali biex Malta tkompli tgawdi jew tgawdi anqas mill-Unjoni Ewropea. Dan jiddependi anki minnhom. Parti mill-ħidma tas-sitt Maltin se tkun fil-kumitati partikolari u għodda importanti f'idejhom li permezz tagħha jistgħu jinfluwenzaw id-deċiżjonijiet. Propju f'dawn il-kumitati li huma jistgħu jresqu l-emendi għal-liġijiet Ewropej. U hemm komitati importanti ħafna li joqtu lil Malta. Peter Aġus tkellem ukoll dwar il-messaġġ li l-elettorat għadda meta eleġġa iktar nisa mill-irġiel. Meta jara l-persentaġġ ta' nisa li għandna issa li huwa 66% tal-membri tal-Parlament Ewropew, 66% li għandna Maltin huma nisa. U jqabblu mal-Parlament Nazzjonali fejn għandna biss 14%. Mela hawnhekk l-Ewropa sa ċertu punt tgħaddi messaġġ l-Ewropa tista' tkun darb'oħra għal darb'oħra eżempju li fuqha nistgħu nimxu, li fuqha nistgħu nieħdu ċerta sinjali lis-soċjetà tagħna. Intant, fid-dawl taż-żieda tas-siġġiet tal-partiti ewroxettiċi fil-Parlament Ewropew, Peter Aġus enfasizza l-importanza li l-partiti ewrofiliċi, jiġifieri l-partiti li jemmnu fl-importanza tal-Ewropa, jingħaqdu flimkien. Madankollu fisser kif il-partiti ewroxettiċi jridu jitkellmu b'vuċi waħda inkella dawn ma jkollhom l-ebda impatt fuq is-sistema. Minn hawn tkompli wkoll il-ħidma tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta hekk kif issa tbaqgħu wkoll deċiżjonijiet importanti x'jittieħdu fl-Unjoni Ewropea ewlenija fosthom il-ħatra tal-President tal-Kummissjoni Ewropea.